Merħba għal din il-wirja episodji dwar il-passjoni ta' Siedna Ġesu Kristu. Dak kollu li se tkunu qed taraw, statwi, xenarji u aċċessorji ġew maħduma mill-artist naduri Charlie Camilleri. Nistiednek tibda din l-esperjenza billi tgħaddi għall-ewwel episodju. Hekk kif tisma' din in-notifikazzjoni, ikun spiċċa r-rakkont u tkun tista' tgħaddi għall-episodju illi jkun imiss, billi tafas in-numru illi jkun abbinat mal-episodju. Jekk jogħġbok, oqgħod attent li ma tmiss xejn u l-organizzaturi wkoll jafżaw illi mhumiex responsabbli għal xi inċident illi jista' jinqala'. Grazzi ħafna. Fostna għax ħabna. Ġesu fid-deżert. Kienu jiem ta' sawm u penitenza, preparazzjoni għal ħidma li kien ser jibda. Ix-xitan xtaq itellef din il-ħidma u ttenta lil mulej għal 3 darbiet. L-ewwel riedu li l-ġebel jagħmlu ħobs biex jtaffilu l-ġuħ. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Imbagħad ħajru jintefa' mill-għoli biex jara l-anġli jiġu u jilqgħuh. La ġġarrabx il-mulej Alla tiegħek. Fl-aħħar wedu s-saltniet kollha tal-art, basta jagħtih qima. Il-mulej Alla tiegħek tqin u lilu waħdu taqdi. Għax ħabna rid jibqa' magħna għal dejjem. Issa Ġuda kien telaq biex iwettaq ħsieb moħħu. Ġesu ħares madwaru lejn il-ħbieb tiegħu u li miegħu kienu terqu t-toroq tal-Palestina, jgħalmu u jagħmlu l-ġid. Imbagħad refa' ħarstu l fuq u b'ton ma jestus lissen il-kliem li kellhom jibqgħu jissemmew għal dejjem. Ħudu u kulu dan u ġismi. Ħudu u ixorbu għax dan u demmi. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. U hekk twettqet il-wegħda li kien għamel il-mulej l-għada tal-miraklu ta' tkattir tal-ħobs li ser jagħtina ġismu bħala ikel u demmu bħala xorb, u li min jiekol minn dan l-ikel u min jixrob minn dan id-demm ikollu il-ħajja ta' dejjem. Ġesu fil-Ġetsemani jaċċetta s-salib. U Ġesu ħalla l-apostli l-oħra warajh u ħamijaw biss lil Pietru, Ġwanni u Ġakbu. U daħal iktar il-ġewwa magħhom fil-ġnien taż-żebbuġ sabiex jitolbu ftit flimkien. Imma 3 apostli kienu għajjenin u wara ftit tal-ħin raqdu. Ġesu iżda ma raqatx, għalih kienet sija iebsa u bħala bniedem beża mid-dbatija li kienet ser iġġib magħha. Talab biex jekk jista' jkun jitwarrab minnu dan il-kies ta' dbatija. Imma aċċettah u tħaddan mas-salib la darba kienet din ir-rieda ta' missieru. Ir-rebħa li x-xitan simbolizzat fis-serb li jidher ħdejn il-mulej kienet issa sfumat, għax il-mulej kien ħallas bħajtu u b'demmu id-dnub ta' Adam u Eva u fetaħ għalina l-koll bieb is-sema. Kif wasal li ċaħat lilli mgħallem, kif wasal li jitradih.
Ir-risposta ma nafuhiex. Uħud jgħidu li jagħmel hekk għall-flus, oħrajn iżda jgħidu li Ġuda kien jaħseb li n-Nazzarenu ser ikun mexxej qalbini li joħodha kontra l-qawwa Rumana u joħroġ rebbieħ. U hekk il-Palestina tinħeles mill-ħakma Rumana. Iżda meta Ġuda sema lil Ġesu jitkellem dwar l-imħabba u l-maħfra, fehem li n-Nazzarenu ma kienx il-mexxej li xtaq u għalhekk rid iwarbu. Kienx kien il-ħsieb ta' Ġuda żgur li t-tradiment illi wettaq niktu bisħieħ. Iżda flok talab maħfra iddispra u spiċċa ħajtu ħesrem, mgħallaq ma' siġra. L-artist li ħdimt din il-wirja jisimha Għaliex, l-owner tagħha huwa Frankly Mifsud u din il-wirja għandha ċertu affarijiet partikolari għax hija interactive. Għandek QR code u anke tista' tidħol bl-istorja u tara episodju wara ieħor skont in-numru li kellek abbinat magħha. U għandek anke ċertu xeni anke biċċa minn huma anke emozjonali. Huma libsin drab u maħdumin minn mix media, ġifieri kull materjal li tista' timmaġina jidħol fix-xeni mhux bil-fors dak jew dak, kull materjal jista' jidħol. Bħalissa tikkonsisti 19 il-biċċa imma l-qudiem qed tkompli tikber kull sena tikber ftit ftit.